Fl-ewwel kwart tas-sena kien hemm żieda qawwija fit-transazzjonijiet ta' beħ ta' proprjetà. Tikkonferma dan statistika tal-Innesso l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika. Analiżi ta' transazzjonijiet kollha fis-settur tal-proprjetà turi żieda ta' 29.2% meta mqabbel mal-istess perjodu s-sena li għaddiet. Dawn kienu l-ewwel xhur li fihom daħlet il-miżura tal-budget ta' tneħħija tat-taxxa fuq il-bol għal dawk li jixtru l-ewwel proprjetà tagħhom. Miżura li frankat 5,000 euro lil ħafna koppji żgħażagħ. L-ikbar żieda kienet reġistrata fil-kategorija tal-appartamenti fejn kien hemm żieda ta' 32.4%. Din mhix sorpriża meta wieħed iqis li l-maġġoranza assoluta fit-transazzjonijiet ta' proprjetà tul is-sena li għaddiet, preċiżament 72.2%, kienu appartamenti. B9.7% San Pawl il-Baħar huwa l-post fejn kien hemm l-aktar proprjetà li nbiegħet. Isegwu Taslima, San Ġiljan, Marsa Skala u Birkirkara. Fl-ewwel kwart tas-sena kien hemm żieda ta' 0.8% fil-prezzijiet tal-proprjetà.